Kull sena tgħidilna li tinsab eċitata qabel tieħu dik l-ewwel qatfa, iżda kull sena irnexxielha ttemm b'suċċess għawma twila kilometri sħaħ għal sigħat twal ta' tertiq il-qalb. Għall-kuntlarju ta' snin oħra, iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Muscat din is-sena kienet milquha mix-xemx taq l-ankri u mhux minn mewġi bla-l-blatt fis-swimaton li saret is-Sibt b'risq il-Fondazzjoni Marigold. Din bdiet fid-9 ta' filgħodu u baqgħet għaddejja sas-7 ta' filgħaxija u l-pubbliku kien mistieden jieħu sehem u jowm maċ-Chairperson tal-Fondazzjoni. One News seraq mument ma' Muscat sekundi biss qabel dik l-ewwel qatfa. Nkun daċejn eċitata bħalissa ovvjament. Dan nagħmluh aħna biex niġbru l-fondi ħalli dak ix-xogħol li aħna nagħmlu ma' ħafna u ħafna nies, ma' ħafna NGOs li jeżistu hawnhekk akka il-volontira tagħna huma wkoll jew pazjenti b'mart rari jew atleti ta' Special Olympics, kulħadd NGOs differenti li l-proġetti tagħhom nieħdu ħsiebhom u nixtiequ li fi żmien li ġej dawn ikomplu għaddejjin iġibu akka huma s-sapport u wkoll is-suċċessi tagħhom fl-oqsma differenti. Jaraw li s-Sinjura Muscat taqdet b'risq persuni b'mart rari fil-Bajja s-Sabiħa ta' Birżebbuġa kien hemm diversi membri tal-pubbliku, volontira tal-Fondazzjoni Marigold flimkien ma' żewġa u wlieda.